Min barra t-tiżbit u l-ajjat ta' approvazzjoni mill-membri tal-Gvern ta' Muscat ma' kull vot li beda jgħaddi b'turija ta' saħħa għal mod li bih il-Gvern għadda il-pjan strateġiku għall-ambjent u l-ippjanar l-isped seħħ inċident li fih deputat laburista insulta u għajjar b'diskors oxxen lid-deputat nazzjonalista Clyde Puli ftit qabel nofs il-lejl tas-seduta tal-4 filgħaxija. Id-deputat tal-Oppożizzjoni talab il-protezzjoni tal-Speaker Angelo Farrugia wara li seħ dan l-inċident. Clyde Puli kien majjer u insultat b'diskors oxxen u bi kliem ta' teddit bid-deputat laburista Joe Farrugia il-Farell. Attakka wkoll il-mod li bih l-Oppożizzjoni iddeċidiet li tivvota fil-Parlament. L-inċident seħ waqt il-waqfa ta' wieħed mill-voti li kienu qed jittieħdu biex il-Gvern jgħaddi l-liġi dwar l-isped. Nitlob il-protezzjoni tiegħek. Jiena u barra waqt il-break ġejt majjar mill-Onorevoli Farrugia jattakkana għaliex aħna qegħdin nieħdu pożizzjoni kif għandna dritt nagħmlu f'din l-istituzzjoni demokratika illi nieħdu l-voti u l-Onorevoli Farrugia qiegħed jipprova iżommna milli nagħmlu dan. Bid-diskors tiegħu, diskors oxxen, tajjir u teddit. U naħseb li dan m'għandux ikun f'istituzzjoni demokratika, aħna għandna dritt nieħdu l-voti kif naħsbu aħna. Grazzi. Iva ħajkollok il-protezzjoni tas-sedja, hawnhekk ħadd ma jindaħal lil ħadd dak li huma proċeduri tal-Parlament. All right? Mitlub mill-Speaker biex iwieġeb għat-talba li kien qed jagħmel id-deputat tal-Oppożizzjoni, id-deputat tal-Gvern wieġeb li l-membru tal-Oppożizzjoni qed jiċċajta u li jaħseb li hija bir-reazzjoni ta' Clyde Puli tkun immedjata u li jwieġeb li hu mejjix għaliex ma jixrobx. Inti għaddek xi komment fis-sens li qed jgħid l-Onorevoli Clyde Puli? Imma dak qed jiċċajta. Ma rridx tgħaddi dak il-komment. Grazzi. Mela nifhem li m'għandux isir dal-kommenti. Naħseb għajja. M'għandux ikun hemm dat-tip ta' kommenti, jekk jogħġbok. Grazzi. Mr. Speaker, point of order. Jiena ma jgħidx għax ma xrobx. Qed nieħu kondizzjoni dak li qed u ħanieħu pastilli dal-affarijiet ma jsirux. All Clyde Puli. Grazzi. L-Speaker iddikjara li se jkun hemm il-protezzjoni tas-sedja u wissa lid-deputat laburista Joe Farrugia li kliem bħal dan m'għandux isir. Iva. Kieku ġalest jiena xi ftit minuti ngħid. Ġifieri dati għajja li hawnhekk hawn nies fis-sakra. Grazzi. Mu point of order ġejda.